Min wara l-2017, Jason Azzopardi sifer 34 darba flimkien ma' sieħba tiegħu Flavia Borg Bonaci. B'dawn is-safrit kollha kienu mħallsa minn terzi persuni fosthom 20 minnhom li kienu mħallsa mill-Parlament. Dan ġie żvelat mill-Gazzetta llum tal-Ħadd li qalet kif din l-informazzjoni ħarġet mill-qorti waqt il-proċeduri tas-separazzjoni ta' Jason Azzopardi minn martu. F'waħda minn dawn is-seduti, il-qorti staqsiet minn fejn ġab il-flus biex iħallas għall-akkomodazzjoni u għal dawn is-safriet. Bl-avukat ta' Jason Azzopardi wieġeb li dan is-safar tħallas minn terzi persuni. Dan is-safar imħallas minn terzi persuni ikompli jżid mal-lista ta' servizzi b'xejn li jingħata Jason Azzopardi. Qabel l-2013, meta Azzopardi kien Ministru Segretarju Parlamentari fi żmien Gvern Nazzjonalista, uża s-servizzi tal-grupp ta' Jurgen Fenech li dak iż-żmien kien direttur tal-kumpanija. Waqt il-kampanja elettorali tal-2008, Azzopardi kien irranġa li juża b'xejn sala u ikel fil-lukanda Hilton. Kemm il-gazzetti llum u l-Malta Today irrapportaw kif bħala avukat tal-familja ta' Daphne Caruana Galizia fl-2019 kien jaf li Jurgen Fenech kienet jiġi investigat brabta maqtil ta' Daphne Caruana Galizia. Hawnhekk Azzopardi waqaf milli juża s-servizzi tal-Hilton minħabba li Jurgen Fenech kien investigat u minflok mar biex juża s-servizzi tal-lukanda fejn Jonathan Ferris kien imexxi s-sigurtà tal-lukanda. Skont il-kummentatur politiku Simon Merċieqa, din il-lukanda hija l-Westin Dragonara. Hawnhekk Dr. Merċieqa qal kif il-manager ta' din il-lukanda huwa Michael Camilleri Kemsky li huwa ħabib ta' Jason Azzopardi. Simon Merċieqa iddeskriva lil Kemsky bħala bniedem biċċa waħda ma' Simon Busuttil u ħadem bis-saħħa kontra Idrien Delija. Simon Merċieqa staqsa jekk Jason Azzopardi irrekomandax lil Ferris biex jibda jaħdem mal-Westin wara li spiċċa mill-FIAU. Bħalissa Ferris qed jiġi mixli bi sperġur u ġurament fals fil-każ ta' Egrant u kien l-istess pettur li ntalab jinvestiga f'inkjesta maġisterjali fuq allegat każ ta' frodi u korruzzjoni fid-Dipartiment tal-Artijiet fi żmien meta Jason Azzopardi kien politikament responsabbli. 7 snin wara, din l-inkjesta li kienet fżata f'idej Ferris għadha ma nagħlqitx. Jason Azzopardi spiċċa anke jkun avukat ta' Jonathan Ferris. Simon Merċieqa staqsa wkoll jekk Jason Azzopardi għandux obbligazzjonijiet kbar lejn Jonathan Ferris.